Il-kap nazzjonalista Alex Borg jagħti jurta lid-deputati tiegħu stess bl-aħħar każ ikun dwar l-aġir tiegħu b'rabta mal-attakk fuq it-tanker li kienet ibaħħar barra miż-żona tat-tiftix u salvataġġ ta' pajjiżna. Artiklu tal-Gazzetta Kulħadd żvela din l-iskumdità fost il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista wara li ieħor mill-istess grupp parlamentari. Fil-fatt, deputati li tkellem ma' din il-gazzetta stqar kif b'xi ħadd hekk b'referenza għal Borg ma nistgħux nimxu l quddiem nippruvaw nagħmlu pass il quddiem u niġu koppi billi nmorru tlieta lura. Skont il-kulħadd qed jiżdied sentiment fost il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li Borg qed ikun ta' pejs fuq il-partit tiegħu stess. Tantu hekk li meta l-Kap Nazzjonalista kienet iwieġeb għal stqarrija ministerjali tal-Prim Ministru Robert Abela illi espona l-aġir irresponsabbli ta' Borg tħalla waħdu mid-deputati tiegħu stess, għajra l-erba' deputati. Apart in-nuqqas ta' serjetà brabta ma' dak li qal fuq it-tanker Russu fejn fi ftit ħin bidel il-verżjoni li ppubblika darbtejn u ħalla kitba b'miżinformazzjoni, l-aġir tal-Kap Nazzjonalista dwar il-Prim Imħallef ukoll jagħti jurta lill-Grupp Parlamentari. Hawn il-Gazzetta Kulħadd ukoll żvelat kif id-deputati nazzjonalisti qegħdin jiddejqu bin-nuqqas ta' esperjenza tal-Alex Borg li qed jispiċċa jwaqqas żufjati lill partit fl-oppożizzjoni anke jekk dan qed jaspira li jmexxi lill-pajjiż.